Elix Borg għal darbohra qed iwiegħed li jekk ikun kap nazzjonalista se jagħmel affarijiet li effettivament diġà saru jew qegħdin jitwettqu. Filmat fuq Facebook id-deputat Awċi li qed jikkontesta għall-ola kariga fil-PN kontra l-ex kap Adrian Delija wieħed li jekk ikun fit-tmexxija u eventwalment isir Prim Ministru ser jindirizza l-anomalija tal-pensjoni ta' dawk li twildu qabel l-1962. Li ma qalx Borg u li din l-anomalija kien fil-fatt ħoloq għall-Partit Nazzjonalista stess fl-2006 u li fil-fatt diġà qed tiġi indirizzata mill-Partit Laburista fil-Gvern. Li kieku kien għall-Partit Nazzjonalista mill-2024 il-qoddim, il-pensjonanti mwilda qabel l-1962 kienu jibdew jiżdiedu bil-kola biss, waqt li dawk li twildu wara jiżdiedu aktar. Il-Partit Laburista fil-Gvern diġà ilu sena li jilleġisla favur żidiet ugwali għall-pensjonanti kollha u li huma ogħla mill-kola. U li kieku kien għall-Partit Nazzjonalista tħul pensjonabbli massimu ta' dawk imwielda qabel l-1962 kien jibqa' jiżdied biż-żieda tal-għoli tal-ħajja biss ukoll, waqt li ta' dawk li twildu wara jiżdied iżjed. Dan issa beda jiġi indirizzat mill-2024 biex 50 snin oħrajn dan id-dħul pensjonabbli massimu ikun l-istess għal kulħadd. Din mhix l-ewwel darba li Borg wieħed affarijiet li qed jitwettqu diġà. Ftit tal-ġranet ilu kien ukoll wieħed miżura tal-equity sharing fil-qasam tal-akkomodazzjoni, xi ħaġa li l-Gvern Laburista ilu li beda jatwa minn 6 snin ilu.